F'intervista fuq ir-radju tal-Knisja 103 FM, il-President ta' Malta George Vella tkellem dwar minn xi xadda u Martu waqt l-iżviluppi politiċi ta' Deċembru tal-2019. Kienu ħarġu jipprotestaw il-Belt primarjament tar-Repubblika, l-Occupy Justice u tas-Civil Society Network, flimkien ma' deputati nazzjonalisti. Uħud minn dawk li kienu l-Belt spiċċaw jajru l-President bl-aktar aġġettivi ibsa. Ma l-ewwel ħarġa li kelli jien sejjer il-palazz biex nagħmel dak id-diskors tal-4 ta' Diċembru. Jiena u Marti it-triq kollha majrin assassini. Bl-umbrella l-mattieqa tal-karozza u jaruna assassini. Dr. Vella saħaq fuq laqda nazzjonali u kif hu bħala kap tal-Istat irid ikun il-persuna li timbotta din laqda, iżda saħaq li laqda ma tinbenix minn naħa waħda. Però fader, il-pont ma jinbidix minn naħa waħda. Il-pont biex jaqgħad irid ikun minn żewġ naħat. Issa tajli xetta ma nafx. Ma nistawx naħdmu billi najru, ninsulentaw, nfittxu l-iktar aġġettivi umiljanti, jena ma jixraqlix dal-mod, għan nitkellem ċar, weġġa. Fl-aħħar ġimgħat tal-fazzjoni ta' Simon Busutti li mmuntaw attakk fuq il-President ta' Malta u saħansitra talbu għar-riżenja tiegħu fosthom l-ex-kap Simon Busutti linnifsu u Jason Azzopardi. Dan wara li ħaten Beppe Fenekadami u l-ex-kandidat nazzjonalista Kevin Kassar kien l-ewwel wieħed li fetaħ attakk fuq il-President tar-Repubblika wara ir-rapport tal-inkjesta pubblika fuq il-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Miegħu ingħaqdet is-sieħba ta' Simon Busutti l-Kristina Ketkuti illi nfexxet f'attakk fuq it-tabib George Vella. Imbagħad jumejn ilu fuq it-Times il-President elett tal-Għaqda Repubblika Alessandra Di Crespo bdiet tinsulta lill-Kap tal-Istat Malti. F'intervista ma' Father Joe Borg, il-President ta' Malta wieġeb bl-aktar mod inekwivoku. Jien m'għandix għalfejn niġew ma nappella. Għamlu li pjaċir. Sa dal-għodu stess, għal-birak stess. Strings attached, ta' ċaraw tonda, min jaf li għandi xi spak marbut, jippubblikaħ. M'għandix bżaq. Jien għandi spak, la kurdiċelli, laħbula, ma qatt ma kelli. Il-President stieden ukoll li jkunu magħrufa il-fatti mingħajr ma wieħed jaqbad jikteb bla doċċ. Apart il-fatt li nixtieq li ma qed ilablab u min qed jitkellem u qed jikteb, għal ikun qara l-inkjesta.